Nipiġin n-nota li issa il-Professur Borġ se jiżdied ma' lista twila ta' personaġġi prominenti rikonoxxuti għal ħidmietom mill-Akkademja tal-Malti. Fost dawn ukoll insibu nies bħal Prof. Oliver Friġġieri, Monsignor Lorenz Kakija, Trevor Zara, Viktor Fenek, Lina Brokdov u Professur Manuel Mifsud. Illum qegħdin nagħtu għarfien mistħoq għal karriera twila mogħtija għall-imħabba tal-Malti. Grazzi, Prof. Albert Borġ, tal-viżjoni mill-ħidma tiegħek b'risq il-Malti.